Ħadd wara nofsinhar il-komunità Żabbarija u mhux biss ħonqot it-toroq ewlenin ta' Ħaż-Żabbar sabiex fl-ewwel jiem tar-Randan ingħaqdu f'devozzjoni kbira fil-purċissjoni ta' ħadd in-nies. Din il-purċissjoni li ilha tiġi organizzata sa minn żmien il-Kavallieri attendew għaliha wkoll numru kbir ta' reffieqa li dawru l-vara tal-Madonna tal-Grazzja mat-toroq Żabbarin. Fost in-nies li attendew kien hemm Albert Barun, anzjan li sa minn xkinitu dejjem kont issibu biżwiet il-Madonna tal-Grazzja. Issa li kiber m'għadux possibbli li jerfa' l-vara, madankollu sħabu r-reffieqa taw l-opportunità li għal darb'oħra seta' jbuss il-vara tal-Madonna tant maħbuba. Għax fejn kien hawn il-Madonna tal-Grazzja m'hemmx għejt illi ħassibni lili u narfa' minna u mill-oħra kull inkwa. Ma kontx inħabber rasi minn xejn. Kont nieħu pjaċir ħafna. L-Arċiprit ta' Ħaż-Żabbar Dun Evan Karwana spjega li ta' kull sena dan il-pellegrinaġġ jitmexxa mill-Arċisqof Charles Scicluna. Dun Karwana kompla jispjega li b'kollox ikun hemm 65 reffieq li kollha jkollhom l-opportunità li jerfgħu il-vara għal 3 darbiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.